F'April tal-2008 litru petrol kien jiswa €1.09. Mill-ħamis filgħodu litru petrol sar jiswa €1.53, żieda ta' 40% jew 44 ċenteżmu. Litru diesel fl-aħħar elezzjoni ġenerali kien jiswa wkoll €9. Mill-ħamis filgħodu litru diesel sar jiswa €40, żieda ta' 28% jew 31 ċenteżmu. Kalkolu ieħor juri kif iż-żieda fil-prezz tal-fuel ser tolqot l-ammont ta' litri ta' petrol ta' diesel li fl-aħħar mill-aħħar qed jispiċċaw fil-vetturi tagħna. b'50 mill-ħamis filgħodu sewwieq se jkun qed jagħti 14 litru petrol inqas minn kemm kien jagħti meta saret l-aħħar elezzjoni ġenerali. Min-naħa l-oħra b'50 ser jibdew jingħataw 11 litru diesel inqas. Min stħarriġ indipendenti li kien ippubblikat fil-jiem li għaddew jirriżulta illa qabel ma tħabbru iż-żidiet fil-prezz tal-fuel fil-budget, Malta kellha tielet l-ogħla prezzijiet tal-petrol u tad-diesel meta mqabbla mas-saħħa tal-pagi fost il-pajjiżi kollha membri taż-żona euro.